Il-Gvern ħabbar it-tneddija ta' proġett bl-isem Transform. Dan il-proġett jiġbor fih danu żewġ kampanji ta' għarfien marbuta mal-qasam tas-saħħa u l-komunità LGBTIQ. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif l-ewwel kampanja dik li titratta s-saħħa ta' persuni fih dan din il-komunità hija mmirata li tara li l-ambjent ta' kura tas-saħħa jkun siguru u inklusiv għal pazjenti li jeħtieġuh. Dwar dan tkellimna ma' Dr. Walter Busuttil fisem il-Ministeru għas-Saħħa. L-iskop ta' dal-proġett huwa prinċipalment biex jgħallem it-tobba u n-nurses u l-istaff tagħna biex meta jkunu qed jħandiljaw pazjenti li huma minn dal-grupp tal-LGBTIQ ikunu qegħdin jaħdmu b'sistema li avolja aħna nippruvaw nittrattaw il-kulħadd parecċ imma jkunu qegħdin ipoġġuhom f'sitwazzjoni fejn ikunu komdi li jaċċessaw is-servizzi tagħna. It-tieni kampanja għandha lan li tqajjem kuxjenza fost persuni LGBTIQ dwar numru ta' riski għas-saħħa li din il-komunità tesperjenza u xeret informazzjoni dwar servizzi tas-saħħa eżistenti mirati lejn il-komunità LGBTIQ u kif wieħed jista' jkollu aċċess għalihom. Dwar dan tkellimna mal-Ministru għall-Ugwaljanza, Riċerka u l-Innovazzjoni u Mbonici fejn qal li dan huwa pass ieħor favur ugwaljanza sħiħa f'pajjiżna. Li tbiddel il-liġijiet huwa importanti imma aktar importanti minn hekk huwa li tirbaħ il-qlub tal-imħuħ ta' kuljum fis-soċjetà. U dan huwa pass importanti għax fejn tidħol is-saħħa hemm qafas kruċjali li aħna rridu mmexxu l qudiem. Dan il-proġett ukoll finanzjat mill-Programma Drittijiet, Ugwaljanza u Ċittadinanza tal-Unjoni Ewropea.